Fuq inizjattiva tal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi u b'kooperazzjoni sħiħa mal-Arċidjoċesi ta' Malta sar rapport tekniku fuq iż-żona tas-Salib tal-Għolja fejn hemm il-Kappella tal-Lunzjata u s-salib magħruf bħala la Ferla Cross. Dan l-istudju b'investiment ta' 5,000 euro se jkun kofinanzjat bejn il-Kurja u l-Kunsill Lokali. Ir-rapport sar mill-Geotechnical Engineer ADN Mifsud. Is-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammid kelmitna dwar dan ir-rapport u l-ħidma tal-Kunsill Lokali. Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi huwa impenjat illi jibqa' itejjeb il-patrimonju kulturali u storiku minn barra l-attivitajiet tarfin kulturali li spiss jorganizza il-Kunsill Lokali qegħdin bħalissa f'komunikazzjoni mal-Kurja fejn flimkien qegħdin nagħmlu rapport anka dwar is-Salib tal-Għolja minn espert fil-ġeoloġija sabiex anka naraw x'inhija t-triq il quddiem għall-żona tas-Salib tal-Għolja biex anka nkunu nistgħu resqu proposti għall-investiment illi hu meħtieġ f'dik iż-żona partikolari tas-Siġġiewi. L-4 10 ta' April fis-6 ta' war nofsinhar se ssir laqgħa informattiva u preżentazzjoni dwar dan ir-rapport fil-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi. Din hija miftuħa għal pubbliku kollu u se tinkludi wkoll informazzjoni interessanti dwar il-wirt storiku tas-sit. Bħalissa l-Kunsill Lokali u l-Aqdiet Siġġiewin ikunu impenjati ħafna bil-preparazzjoni tal-mixjela tas-Salib tal-Għolja. Minn barra l-mixjela tal-Għolja, l-Aqdiet Siġġiewin jorganizzaw ukoll flimkien mal-Kunsill Lokali il-mixjela bil-fjakkoli fi Pjazza San Nikola li ssir f'ħamis ix-xirka.